L-esportaturi tal-patata u l-bdiewa li jkabbru dan il-prodott agrikolu jinsabu mħasba għax il-patata indiġena Maltija tal-għamla alfa qed titlef il-prezz u l-preġġu tagħha fis-swieq barranin. Dan l-istazzjon Marta qali u tkellem ma' wieħed mill-esportaturi ewlenin tal-patata. Rafael Xerri fisser li qabel u wara sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u dejjem sab swieq bi prezzijiet tajbin ħafna, partikolarment fl-Olanda u fil-Ġermanja. U qal li meta Malta ngħaqdet mal-Unjoni Ewropea u vantaġġ mill-opportunitajiet li kien hemm mal-esportaturi bħalu u rnexxielu jikseb 46 euro għal kull qantar patata. Issa f'daqqa waħda qed isib li negozjanti barranin, partikolarment Olandiżi, li wkoll huma rappreżentati minn persuni Maltin, qed jippromuovu d-diversi varjetajiet tagħhom u jeliminaw il-patata ġenwina Maltija, l-alfa. Rafael Xerri esprima l-preokkupazzjoni tiegħu u ta' sħabu l-bdiewa Maltin li jkabru l-patata. Dan għax jekk il-patata alfa ma tibqax iġġib prezz tajjeb, se tispiċċa milli tinxtara barra minn Malta. Dis-sena jiena x'kien mort l-Olanda mill-ewwel bil-patata, mill-ewwel indunajt li ġejja gwerra li hemm skop li l-patata ħajwaqgħu l-prezz l-alfa. Provajt inġib prezz tajjeb, provajt ħafna, imma ma kellix kooperazzjoni ma ntħadd għax nemmen il-nannit tagħna u l-bużnanit tagħna li għamlu ħawaqgħu ħankisruh. U qed nibża li l-fruttu tal-patata ta' Malta jekk tispiċċa l-alfa ħajmajna. Rafael Xerri stqar li din hi problema kummerċjali. Din hija kwestjoni kummerċjali. Din hija problema li l-bidwi jrid jibda jitgħallem jisfrutta l-Ewropa, mhux l-Ewropa tisfruttah. Rafael Xerri spjega kif hu kien qed jibgħat 100 container ekwivalenti għal 2500 tonnellata patata kull sena. Jekk allura l-varjetà alfa tieħu daqqa ta' ħarta, mhux biss se jitlef min-negozju tiegħu, iżda fuq kollox il-prodott ġenwin Malti se jkun qed jitlef mill-importanza tiegħu. Bdiewa li tkellmu ma' dan l-istazzjon ukoll jinsabu inkwetati li l-prodott li jkabru u x-xogħol kollu marbut miegħu jista' jispiċċa jtir mar-riħ. Ma nistgħux nibqgħu naħdmu aħna dal-prezzijiet, ħadd ieħor irid jibla d-dinja. Jiġi kissel l-alfa. Il-prezz l-importanti. Għax ħej taqta l-ispejs u taqta kellix, il-bidwi dejjem sejra għall-ar. Tinvesti, tixxi l-mogni, tixxi kellix, tiġi hawnhekk u jiġitek bi prezz. X'tagħmel ħatħalli hawn Malta, is-sifera trid. Ġifieri illum għar minn għada. Għada jiġi u jitik prezz inqes. Ġifieri iktar ma tinvesti għal xejn. Issa jien għodni żgħir, ix-xuħed jispiċċaw, naż-żor meċ jitalaw. Ġifieri dej, 4 ijiem oħra tinqataw kien. Is-segretarju parlamentari Rodrik Galdes żar l-esportatur tal-patata f'Taqali din il-ġimgħa u meta numru ta' bdiewa marru biex ikellmuh u jesprimu tħassib tagħhom għallilhom li ma kellux ħin għalihom għax kien maġġel. U dalgħodu kien hawn is-segretarju għajjadnilu u telaq ma rridx ikellimni. Kien hawn is-segretarju Rodrik Galdes u għajjatlu għalli maġġel. Herman Mikallef għal Net News minn Taqali.